Andrew Borg Cardona magħruf bħala il-boċċa għalli l-ajjat ta' Franco De Bono ma jiswix laqqas bar mill-bżieq sħun dan wara li Franco De Bono irribatta l-argumenti favur Lorenz Gonzi li saru permezz ta' Peppe Azzopardi. Il-boċċa esponent ieħor favur l-establishment nazzjonalista mhux l-ewwel darba ħada kontra min jikkritika lil din il-forza dominanti fil-Partit Nazzjonalista b'mod ewlieni min jikkritika lill-eks Prim Ministru Gonzi. Il-boċċa żied jgħid li bejn Peppe Azzopardi u Franco De Bono li refera għalih bħala Franki u jemmen lil Peppe Azzopardi. Peppe Azzopardi ħareġ jiddefendi lil Gonzi meta kien qalli se jivvota bil-qalb kontra li joħsu l-kontijiet tad-dawl kif imniżżel f'mozzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament dak iż-żmien ta' awsterità meta il-poplu kien mobbi bl-arpiżijiet tal-kontijiet tad-dawl. Franco De Bono li waqqa l-gvern ta' Gonzi PN billi sfiduċjah vot fil-budgets fl-aħħar tal-2012 wieġeb lura. U l-gvern qed jimplementa Power Station taħdem bil-heavy fuel oil, tmarra tkulmaw, is-sawt miksi għal dawk li nsew bit-trap iswed. De Bono saħaq li Gonzi qed jipprova iħassar dak li qal u mill-ġdid jipprova jikteb l-istorja kif jaqbel lilu. Franco De Bono żied jgħid li d-diskors ta' Gonzi kien wieħed vili. Dak li kellna mela tiġi tgħidilna tiġi tipprova issa nerġgħu nikbu l-istorja li kien xi diskors dak kien diskors vili, viljak. Prodott ta' bniedem goff diskorsu. Dan l-aħħar kemm Lorenz Gonzi magħruf li għadu jiġbed l-ispak fid-Dar Ċentrali u ta' tmexxija preżenti l-Partit Nazzjonalista u anke Simon Busuttil qed ikomplu jitkellmu u jħorġu fil-beraħ filwaqt li jagħtu palata lil kap Nazzjonalista Bernard Grech.